Il-biljonarju mwieled New Zealand, Christopher Chandler, iddistanzja ruħu mill-Bank Pilatus billi qal li l-kont bankarju li għandu fil-bank irreġistrat f'pajjiżna intuża biss biex seta' jikseb il-passaport Malti. Żvela dan il-ġurnal The Times of Malta li qal li kelliem għal Chandler il-moħħ wara l-grupp ta' ħsieb legatum li kien favur it-tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, iċċara li ma kellu l-ebda rabta kummerċjali mal-Bank Pilatus ħlief biex jinkiseb il-passaport Malti. L-istess fil-każ ta' CEO tal-legatum Mark Stolzen li fetaħ il-kont bankarju tiegħu fil-bank immexxi minn Ali Sadir għall-istess raġuni. Fil-jiem li għaddew, il-Partit Nazzjonalista talab il-liċenzja tal-Bank Pilatus tiġi refogata biex ma tiqpax issir ħsara lis-settur finanzjarju f'Malta u l-eluf ta' ħaddiema li jaħdmu fih. Min-naħa tiegħu, il-Gvern ta' Joseph Muscat baqa' jinjora din it-talba favur il-ħaddiema Maltin.